Il-kap nazzjonalista Adrian D'Alija ma ċaħatx li ltaqa' man-negozjant Jorgen Fenek fir-razzetti u ħaż-żebbuġ li bes shorts kif xed ixxutu li nifilti ta' Defni Caruana Galizja. It-tnejn waqt il-kumpilazzjoni ta' evidenza kontra is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja, Jorgen Fenek, il-middleman Melvin Touma qal li Fenek qallu li Adrian D'Alija darba mar jikolandu fir-razzetti u ħaż-żebbuġ. Touma meta kienet jiġu mistoqsi mill-avukat u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, għal Jorgen Fenek kien qallu li l-kap nazzjonalista kien saqsih jistax imur ir-razzett jikolandu li best shorts minn flok suit. Touma qal li ma jafx jekk Fenek qallu xek biex jurih kemm jaf nies. Fistqarrija, Adrian D'Alija qal biss li ma ltaqax ma' Jorgen Fenek wa li sar magħruf li 17 Black hija tas-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. L-istorja dwar il-kumpannija 17 Black ġiet żvelata sena wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizja. B'din l-istorja ġiet żvelata f'Novembru 2018. Dan jista' jfisser li D'Alija iltaqa' ma' Fenek wara l-qtil ta' Caruana Galizja. Wara li ġiet żvelata l-istorja ta' 17 Black f'April 2019 kien sar magħruf li d-deputati nazzjonalisti Kristi De Bono u Herman Schiavone kienu marru ant Jorgen Fenek. Huma kienu saħqu li marru għand in-negozjant biex jippruvaw iġibu sala b'xejn ħalli jorganizzaw konferenza. Dwar dan D'Alija kien iffaċċja ġlied intern fosthom minn Jason Azzopardi li attakka liż-żewġ deputati li dejjem kienu ta' spalla għal kap nazzjonalista. D'Alija kien iddefenda lil De Bono u Schiavone. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.